Baqa biss l-aħħar irtokki biex il-komunità ta' Whitline tibda tgawdi minn ground tal-futbol ġdid b'investiment ta' 2,500,000 euro. Il-ħolma tal-lokalità li jaraw lil quliedhom jitħarġu f'ground mistħoq issa qed issir realtà hekk kif it-tfal u żgħażagħ ta' Marsa Scala u l-madwar se jkunu jistgħu jgawdu minn faċilitajiet mill-aqwa għal attività fiżika xierqa. Il-Viċi President tal-Klabb Marsa Scala FC, Corey Greenland, spjega kif issa għandhom darb faċilitajiet xierqa. Għalina bħala klabb ifisser li fil-li ma kellna xejn u fil-li għandna dar, jiġifieri għandna dar b'faċilitajiet moderni, faċilitajiet li se jaqdu l-bżonnijiet tal-iskwadri kollha tagħna mill-kbar saż-żgħar, jiġifieri għandna anke tfal ta' 5-6 snin li jitrenjaw magħna. Joseph Borġgrek, il-perit responsabbli mill-proġett, qal li x-xogħol jinkludi tħammil tas-sit, bini ta' art tal-konkos u waterproofing, gradi tal-ħadid, alterazzjonijiet tal-ħitan tal-ġebel u rampi għal aktar aċċessibilità. Apparti minn hekk, inbnew kmamar xierqa referis, kmamar tal-banju, ristorant u kċina. Dr. Greenland qal kif in-nies ta' Marsa Scala se jkollhom ġawra fil-lokal. Kun sar ħafna xogħol wara l-kwinti biex tażel fejn se jsir, kif se jiġi ffandjat bħala fondi, u mbagħad il-proċess tax-xogħlijiet, periti, eċetera. Ma finalment kien hemm irrieda naħseb politika biex dan isir u naħseb il-residenti ta' Whitline illum għandhom ġawra fil-lokal illi fi ftit żmien ieħor jiġi mbagħad użat b'mod uffiċjali u inawgurat fi żmien li ġej. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol, il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Burch spjega kif dan il-Gvern jinsab impenjat b'mod sħiħ biex jara li jitwettaq titjib fuq diversi oqsma. Spjega kif minn biċċa art b'ebda użu il-Gvern permezz ta' Sports Malta qed tagħti lit-tfal ta' Whitline faċilitajiet mill-aqwa. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima qal li l-ground se jilqa' fih mijiet ta' tfal u żgħażagħ. Spjega kif dan se jkun ċentru li fih it-tfal Skalin u tal-madwar se jqattaw ħin ta' kwalità mal-familja tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.